Il-Fondazzjoni ideat it-think tank fih dan il-Partit Laburista tellet sessjoni ta' diskussjoni dwar is-sistema elettorali ta' pajjiżna. Bosta qasmu ħsibijietom dwar jekk u kif għandha titjieb is-sistema ta' single transferable vote li tintuża bħalissa f'pajjiżna. Dan jorbot ma' diskussjoni fil-pajjiż dwar jekk hemmx lok fejn din is-sistema tinbidel. Fost dawk li pparteċipaw kien hemm l-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia, il-Professur Godfrey Pirotta u l-Professur Ian Refalo. Matul l-attività ġew diskussi diversi aspetti tas-sistema elettorali, minn dak storiku għall-implementazzjoni ta' mekkaniżmi li jaraw rappreżentazzjoni aktar bilanċjata u d-diżinn tal-polza tal-vot. L-inizjattiva li torbot mal-proġett tal-mittidea tal-Partit Laburista saret bil-ħsieb li tkompli toħloq diskussjoni fuq livell nazzjonali dwar dak li jkunu qed jitkellmu fuqu in-nies. Il-Chairperson tal-Fondazzjoni Ideat, Elaine De Giorgio, stqarret kif hija l-priorità tal-fera li tiddiskuti u toħroġ b'idejat dwar temi varji għal benefiċċju taċ-ċittadin. Iddiskutejna s-sistema elettorali ta' pajjiżna li xinħossu illi tajjeb illi naraw, nevalwaw is-sistema li għandna bħalissa naraw xem tajjeb, iżda dak li hemm forsi inqas tajjeb nipprovaw nirranġaw biex nagħmluh kemm jista' jkun aħjar sabiex bekk fl-aħħar mill-aħħar ikollna qafas demokratiku ta' pajjiżna b'mod b'saħħtu. F'intervent li għamel id-deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef innota l-maturità li qed tintwera meta jittellaw attivitajiet bħal dawn. Din hija waħda minn diversi diskussjonijiet li qed isiru f'dawn il-jiem qabel tittella l-konferenza tal-partit bejn 17 u l-20 ta' dan ix-xahar.